Waqt attività politika f'Raħal Ġdid, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil baqa' jsostni li f'sena waħda l-Gvern tella 372 miljun euro dejn. Iżda ħarsa lejn ir-rapporti finanzjarji ta' pajjiżna turi li miż-żieda fid-dejn nazzjonali reġistrata matul l-2013 300 miljun euro dejn fil-fatt seħħew fl-ewwel parti tas-sena taħt it-tmexxija ta' Simon Busuttil u Lorenz Gonzi. Simon Busuttil jipprova jġiegħ li l-poplu jemmen li l-figuri li ħareġ l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea fil-fatt ħariġhom il-Gvern. Vera li l-bieraħ il-Gvern ħareġ figuri dwar id-deficit u ħareġ figuri dwar id-dejn nazzjonali. L-ex-direttur tal-informazzjoni tal-Partit Nazzjonalista Frank Psajla ammetta li f'sena Gvern Laburista ġab riżultati pożittivi fejn jidħol is-settur tal-enerġija. Iżda kien biss wara snin sħaħ ta' sfruttament ta' mnaħa tan-nofsinhar ta' Malta minn Gvern Nazzjonalista illi Frank Psajla irrealizza li l-valur tal-proprjetà tiegħu naqset. Hija pożittiva għal maġġoranza tan-nies hija l-weda tal-traħħis fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma għalkemm ma tridu naraw kemm fil-verità se jorqsu dal-kontijiet kieku kelli nitkellem jiena personalment. Jiena ngħid li lili l-kont tad-dawl probabbli jraħħasuli xi 10-15 euro fix-xahar, però il-prezz tal-proprjetà ħajġibi li żero. Il-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Ann Fenech qalet li mara tebda titjib f'sena iżda ammettiet li l-opinjoni tagħha stess mhijiex valida. Nasu fl-opinjoni tiegħi mhijiex illum aħjar wara sena ta' Gvern Laburista, imma forsi dak li naħseb jiena li ħafna nies forsi jaħsbuni li jiena bias ma tantx huwa rilevanti. Simon Busuttil sqar li l-Partit Nazzjonalista nieda l-kampanja tiegħu għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew għax għandu rispett lejn l-Ewropa bħala istituzzjoni. Nippreferi li kieku saret wara din l-elezzjoni milli wara sena biss biex ikollna ċans nirkupraw. Ma dik mhux aħna nażlu għad-data, id-data kienet hemm aħna nirrispettawha. Aħna tant nirrispettawha illi bdejna din il-kampanja. Simon Busuttil sostna li l-poplu għandu jeleġi lil min jirrappreżentah fl-Ewropa mhux abbażi ta' kompetenza iżda biex jużaw il-vot bħala teddida. Staw iva nuruh mhux il-karta l-ħamra għax xorta ser jibqa' fil-Gvern imma l-inqas il-karta s-safra